Rapport annwali tal-FIU juri kif is-sena li għaddiet komplet teħrax il-ġlieda kontra l-kriminalità finanzjarja. Din is-sena rat numru rekord ta' rapporti rigward l-attivitajiet sospettużi b'total ta' 5,175 rapport. Intbagħtu wkoll 4,535 rapport ta' intelligenza lill-awtoritajiet kompetenti kemm lokalment iżda wkoll lil minn xtutna. Ir-rapport juri wkoll kif l-FIU batet 70 report analitiku lill-Pulizija dwar suspetti raġonevoli ta' ħasil tal-flus u finanzjament tat-terrorizmu. Ir-rapport juri wkoll kif matul is-sena l-oħra ġiet imsaħħa sistema ta' teknoloġija avvanzata li tintuża biex tinġabar u tinżamm informazzjoni dwar ir-riski. Ġiet introdotta wkoll sistema ġdida sabiex is-sezzjoni tas-supervizjoni tkun f'pożizzjoni aħjar li tippjana iċ-ċiklu tas-supervizjoni fuq livell ta' riskju. Fis-sena 2020 l-FIU kabret ukoll in-numru ta' impjegati minn 70 għal 98. Għal din is-sena hemm il-ħsieb li n-numru ta' nies jaħdmu f'din l-istituzzjoni jitla' għal 157. Fir-rapport ġie rikonoxxut li dan it-tkabbir fir-riżorsi kien possibbli permezz ta' investiment kbir ta' 8,500,000 euro allokat fil-budget għas-sena illi għaddiet.